ftit li xejn tista' twassal messaġġ li huwa twal minn 130 kelma, ġifieri dak huwa wkoll sfida li qed inwasslu. Imma id-diskursi fil-plenarja qegħdin hemm biex nwasslu video fuq l-Instagram bħalma mint jien, għandu jkun dak l-iskop tad-dibattiti fil-Parlament tal-Instagram bħalma mint jien, għandu jkun dak l-iskop tad-dibattiti fil-Parlament Ewropew. Is it even a debate? At the end of the day, it's not a debate. It's a statement followed by a set of statements. Jiġifieri hemm ħafna affarijiet li jista' jitkellem fuq kif kritikajt fuq is-dibattitu fuq il-Russja fl-aħħar net tal-plenarja xi normalment ma ħadd ikun diġà tagħlem jien użet l-ajruplan biex nagħmel dak id-diskors. Jiġifieri hemm element ta' prijoritajiet u deċiżjonijiet. It's a complex situation illi nixtieq nidħol fiha nkompli nikkrea content. Imma biex nasalant kif tiegħu tkun intom ukoll tfittxuni għaliex ovvjament l-algoritm mhuwiex favor tiegħi jiena l-nhar li għadda qas kelli Facebook page, jiġifieri llum ġejt elett. Grazzi għas-social media u grazzi għall-interess tan-nies li ta' fiduċja fija. Ġifieri kemm is-saħħa social media ma importanti illi nużaw favur ġurnaliżmu li huwa korrett. Messaġġi li jaslu għand in-nies li huma informattivi, messaġġi li mhumiex distruttivi, messaġġi li huma kostruttivi. Dak hemm il-messaġġi ġenerali tiegħi, ringrazzjukom anzi ta' l-attività li intom tkellemtu u semmur wara l-mistoqsija tiegħi. Ħaġa waħda, xi ħaġa żgħira, tanġibli li taħsbu li nistgħu nagħmlu aħna tlieta u sħabna fi 5 snin li ġejjin. One, l-iktar ħaġa qalbi. Li naħseb li dan ikun hemm iktar pjan holistiku fejn jidħol l-environment u mental health. Għax naħseb li dawk huma korrelati ma' xulxin. U għaw bżonn jidu s-suġġett bis-serjetà ħafna. Għax nara mill-ambjent ta' Malta imbidel tal-aħħar snin u kif qed jaffettwa il-mental health tan-nies u dan u anke f'pajjiżi oħra Ewropej. Din qed nara ħafna mill-voluntary li nagħmel fejn mental health f'żewġ organizations u n-nies ikellmuni. U anke sempliċement fil-day-to-day life meta nkun man-nies in my engineering job. In-nies jitkellmu, n-nies jħossuhom iktar stressjati, iktar ma jistax ilaħqu mal-ħajja, imdejqin. Unfortunately, suicide rates qed jiżdiedu, and we have to be careful before the situation goes beyond control. Jiġifieri huma suġġetti delikati ħafna, imma naħseb li we have to be strong, talk about them and find solutions to make everyone, at the end of the day, living a better quality of life. Jekk nistgħu wara kan wieġeb għal dik il-mistoqsija xi ħaġa li personalment qed tinkwetani sew naħseb anke nitkellem anke għażagħ mhux Maltin biss anke madwar l-Ewropa hija li l-Kunsill ftit ilu propona li naqqas biex fuq minn 100 miljun il-fondi għall-Erasmus. Kif qed qabel programmi bħal Erasmus u anke exchanges bħalhom huma essenzjali l-proġett Ewropew, ġifieri nixtieq li kemm anke l-MPs Maltin, speċjalment aħna bħala gżira wkoll li diġà inħossuna naqra mhux parti mill-Ewropa ġieli biex jisħu fuq li ma naqsux il-fondi ma nsin nkomplu nsaħħuhom għax għandhom bżonn iktar definitivament li għandhom bżonn iktar fondi u tiżgura wkoll l-assistenza tal-Unjoni Ewropea nħoss. Jien biex insemmi l-punt tiegħi naħseb li l-importanza għall-involviment ta' żgħażagħ mill-bidu sa tmiem tal-proċess tal-policy. Huwa importanti li mhux biss il-policy makers jiġu daw it-tip ta' events u jisimgħu ta' darba forsi mhux listening ma' hearing li jkun hemm dak il-contact point u daqshekk li throughout the entire policy process ikun hemm l-involviment ta' żgħażagħ li qed jirrappreżentaw żgħażagħ ukoll dik il-perspettiva ta' żgħażagħ ukoll li hija tant valuable ukoll għalina wkoll. Jien biex nerġa' ngħid li kont qed ngħid iktar trasparenza naf li ġa komunikazzjoni tkellim nisa fuqha tkellim Thomas fuq ukoll imma xorta għad hemm
diskrepanza bejn l-Unjoni u l-pubbliku ġenerali, allura naħseb iktar trasparenza u iktar komunikazzjoni ħaġa importanti ħafna. Onestament l-istess punt ta' Michael kelli li jkun hemm link iktar b'saħħtu maż-żgħażagħ per eżempju through a forum, per eżempju tiltaqgħu darba f'xarejn ngħidu l-argument li għandhom imma jista' li l-żgħażagħ rappreżentanti differenti u taraw huma x'jaħsbu fuq li qed tagħmlu għax ix-xogħol li qed tagħmlu ħajħalli impatt żgur u forsi tisma'hom iktar u ħallu impatt ikbar. Grazzi lil kulħadd. We now have time for one question from the audience, so please feel free. Any questions? Comments? My comment tiegħi hu li interessanti imma saġġeġ punt boring ukoll perikolu fl-Ewropa, all right? Issa il-fatt li ġejna nitkellmu fuq id-djar u l-ħajja tan-nies ġab issa akbar. U allura l-kwestjoni hu x'inhu l-metodoloġija politika tal-Unjoni fil-rigward tal-metodoloġiji fil-ġnus u n-nazzjonijiet. Unfortunatament kien bejn politiku Malti sar assis għamil Social Action Movement u kien qal ara aħna Ewropej imma id-dinja id-dar tagħna. Allura min tkellem fir-relazzjoni mhux biss tal-Ewropa ma tad-dinja. Qed jmissu il-punt nerviku tal-futur. U allura ara x'tranna għax the penny hasn't dropped, jiġifieri ma ċentajniex intellettwalment li aħna fid-dinja mod responsabbli, mod ċivili. Ara x'ċara, il-bambin l-ħoġbu jiġib id-dinja hawnhekk. Il-problemi mhux sa ċertu punt Slovenja, sa ċertu punt Stiedu. Iż-żgħażagħ tagħna hawnhekk għandhom futur sabiħ jekk jiftakru fil-passat tagħna li aħna nirrappreżentaw ċiviltà tal-ponent fid-dinja u dan u element tal-imsallab dak li hu fuq is-salib li ħallas għal tnubit kulħadd. Għaliex? Għax ma kellux dara qasum. U fil-politika ħa interess bis-silenzju u l-kuruna fuq rasu. Di ispirazzjoni mhux biss għalina imma ċiviltà tagħna biex fost il-ġnus Thank you. No, I'm sorry. Fost il-ġnus l-esperjenza tagħna taught biex il-ġnus kollha kif qal Borġ Olivier fil-Parlament fil-United Nations l-indipendenza mhux biżżejjed hemm 150 pajjiż indipendenti. Hemm bżonn ekonomiji dinjija u allura hemm bżonn li nagħmlu mill-Ewropa mal-Ewropa drittijiet tan-nazzjonijiet. Thank you. Thank you all. And now we're going to move on to the next panel featuring the MEPs, and thank you for your attention. Thank you. Thank you very much.
much. Thank you to Kat, Bonello, and also to the rest of our panelists and to our MEPs who gave. It was a very interesting exchange. And with that, now we invite the MEPs themselves to take the floor for the second panel. U għamnek ħanerġa il-għarħiċi tana mit Claire għadu Swordway, kif ukoll anki wkoll l-MEPs Alexa Ġus Saliba, Daniel Antar, Thomas Bajada biex jieħdu posta. Grazie. Good morning, bonġu li kulħadd. Bonġu lilkom. Ismanilkom test għal xina kelli okkazjoni li għamiltilhom xi intervisti qabel, iżda għadni ma tajċ ma tħejbitkom. Għamilt intervisti qabel l-elezzjonijiet, għedna x'kienet isir, sana u xed isir wara. L-għonis bonġu grazzaxa tal-jena għattu maħna kif intom jena kelli okkazjoni intervistajt li l-ek il-verita. Maħna l-MP Alexa Ġus Saliba, deni l-aktar tutom isbajjar. U aħna l-kursi ta' tana diki, issa ħanibda jek t-permetti li bitnej li laħmu dan l-aħħar. Kiku kelli nistaqsikom, l-aspettazzjonijiet ta'kom qabel ma sirtu MPs għal-wara nixtieqkom tkunu realistiċi u tkunu onesti. Kien hemm xi affarijiet li jettu, mamma mija, kemm kienet differenti minn dak li ħsibt, kemm hu differenti dan il-mol minn dak li ħsibt qabel. Kelli nistaqsikom, it-trejling ta' punti. Għalet bonġu li l-ek u bonġu li kulħadd u grazzi ta' din l-istedina u ta' din l-opportunità. Naħseb illi ċertu affarijiet illi stennejt. Ejja ngħidu l-ewwel lok ma kontx qed nistenna li ħanitla. Għalkemm ovvjament wieħed jagħmel intu kollha għall-kandidat żagħżugħ bħali li ġej minn familja normali, li r-riżorsi tiegħu jkunu limitati. Huwa diffiċli li titla' però qed ngħidha kollu għaliex fil-verità huwa possibbli. Għalkemm huwa diffiċli huwa possibbli u naħseb dak huwa l-ewwel punt li xtaqt nagħmel anki biex nagħmel kuraġġ lil kull min jaspira li jservi f'xi rwol pubbliku, sew jkunx fil-politika lokali, sew jkunx fil-politika Ewropea, iċ-ċansijiet hemmhekk diffiċli imma huwa possibbli. Rigward l-aspettattivi, naħseb li ċertu affarijiet laħqu l-aspettattivi u ċertu affarijiet ikunu differenti milli wieħed ikun qed jaħseb. Jekk kelli aspettattiva pereżempju illi fuq ħafna kwistjonijiet il-Maltin jaqblu bejniethom. U naħseb tajjeb ngħidu għaliex ovvjament hemm barra aħna fuq il-medji soċjali tagħna ħafna drabi fuq l-aħbarijiet joħroġ in-nuqqas taqbil, id-differenzi, però jkun hemm ħafna kwistjonijiet ta' interess nazzjonali illi dwarhom il-Maltin jaqblu, illi dwarhom il-Maltin jivvotaw bl-istess mod jew kellha jivvotaw b'mod simili minkejja direzzjonijiet li jkun hemm minn gruppi politiċi differenti. Għaliex aħna meta nkunu fil-Kamra ikollna dak li jsejħu voting lists, ġifieri jkollna listi illi irridu nimxu magħhom jew konna parir biex nimxu magħhom, jkunu ġejjin minn gruppi politiċi tagħna li huma differenti, però fuq kollox fuq dik il-voting list hemm il-bandiera ta' Malta u ħafna drabi fuq kwistjonijiet ta' interess nazzjonali il-Maltin jaqblu bejniethom u allura hemmhekk naħseb l-aspettattiva tiegħi kienet milħuqa. Li xtaqt nar iktar fil-Parlament Ewropew li nixtieq nar iktar u se nkun qed naħdem biex nar iktar hija l-element ta' konsistenza. Naħseb li l-Unjoni Ewropea hija l-iktar istituzzjoni trasparenti politikament fil-fora globali, hemm bżonn iktar trasparenza, hemm bżonn iktar komunikazzjoni, però bħala istituzzjoni hija l-aktar trasparenti. U allura naħseb li għandna nużaw dik it-trasparenza biex nkunu aktar konsistenti. Naħseb li fil-panel ta' qabel ukoll smajt iż-żgħażagħ jitkellmu dwar l-importanza illi nwasslu l-Unjoni Ewropea biex in-nies u żgħażagħ jkunu jafu aħna x'qed nagħmlu. Naħseb iktar ħaġa importanti tagħna hija iktar milli ngħidu isma' din hija l-Unjoni Ewropea, imma li ntejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. U biex jasal il-messaġġ biktar mod effettiv naħseb li jridu nkunu konsistenti. Ġifieri nitkellmu fuq xi ħaġa fuq pajjiż partikolari. Irridu nkunu konsistenti fil-messaġġ tagħna, jekk irridu l-paċi, irridu l-paċi kullimkien. Jekk irridu ambjent aħjar, irridu ambjent aħjar kullimkien.
nista' nibqa' sejjer. Tajjeb ħafna, inti. Dak li stennejt qabel u issa li qiegħed f'dan ir-rol. Ħanibda bl-ewwel kumment illi qatt xi ħadd qalli x'inqed jiġifieri ċar tal-Ewropa. Int miġnun. Qiegħed hawn illum. Kull min xi ħadd jgħidilek ma tistax tagħmilha, jew m'intejx kapaċi tagħmilha, jew m'għandekx il-flus biex tagħmilha, jew m'għandekx saħħa politika biex tagħmilha, ma jfissirx li ma tistax tagħmilha. U dik hija messaġġ ġenerali li nixtieq ma wassal. Il-mument li xi ħadd jaqta'lek qalbek, mhux għax ikun irid jaqta'lek qalbek, għax il-mewġ ikun kontrejk hija ċura. Ma jfissirx li ma tistax. U naħseb bħala aspettattivi jien għamilt 5 snin Brussels in-naħa tal-Kunsill. Ġifieri x-xogħol bejn wieħed u ieħor kien nofu, però jekk qabel pereżempju qed naħdem mal-BOV u mbagħad mort naħdem mal-HSBC, l-affarijiet huma differenti. Ġifieri sakemm tidra l-affarijiet u l-inner workings, l-intriċċi politiċi ta' ġewwa l-Parlament, dawk il-flights killa li rrid naqbad. Onestament dik l-iktar ħaġa li qed tkitni. Però naħseb l-isbaħ ħaġa li stojt nora huwa l-opportunità li dik il-Parlament biex tkun il-vuċi ta' tant nies tal-Maltin u l-Awċin killa, taż-żgħażagħ Ewropej killa. U kien li tikkollabora ma' persuni rappreżentanti oħra minn pajjiżi differenti, minn partiti politiċi differenti, minn interessi differenti, għal wieħed. U l-għan tal-Parlament Ewropew u tal-Proġett Ewropew xinu. Illi nagħmlu Ewropa li hija aktar stabbli, Ewropa li hija aktar paċifika, Ewropa li qed tħares lejn progress ta' ħajja aħjar għal kull waħda minnha. U jekk tippermettili, naħseb l-iktar ħaġa overwhelming li kienet dan jażam mal-voting lists. Il-moment li tivvota għalija huwa l-iktar moment overwhelming għaliex għandek responsabilità illi dik ma kellix expectation tagħha, ma kienx naf xi tfisser. Imma l-moment li għamilna l-ewwel darba l-voti fuq dak l-electronic hemm u minn waħda l-oħra u kull ġiri u ġen. Ma hemmhekk tirrealizza hawnhekk huwa moment importanti li jien qed tiddeċiedi f'isem l-Ewropej kollha. Il-vot tiegħek jgħid u kull vot jgħid. Isma' mhux nagħmellek xi kuraġġ imma mill-intervisti li għamilt qabel u li kelli okkażjoni nitkellem ma' nies trid tal-vjaġġeri hija l-iktar ħaġa li tkint lil kulħadd, ġifieri m'intix waħdek. Għalmejn m'intix waħdek. Il-ksib nistaqsik. Innaf il-prioritajiet inbidlu minn meta kont l-Unjoni Ewropea qabel u issa din il-leġiżlazzjoni kelli ngħidlek il-kompożizzjoni nbidlet. Rajt xi bdil tista' tgħidilna b'xi bdil tanġibbli minn qabel għal issa wara l-elezzjoni. Għandna fil-Parlament Ewropew mod speċjali, issa l-Parlament Ewropew huwa annimal politiku. Jiġifieri fil-Kunsill inti għandek iktar l-interessi tal-Istati membri, fil-Parlament Ewropew għandek ħoġboġġ ta' interessi differenti. Għandek l-interess nazzjonali, għandek l-interess politiku tal-grupp politiku, imma bad għandek l-interess ta' kull MP illi jpoġġi f'kumitati differenti u allura jkollu l-prijoritajiet tiegħu li nafsu l-buttuna, jkollu daw il-ħsibijiet kollha għaddejjin minn moħħu l-priorità ta' pajjiżi, l-priorità tal-kumitat u x'qed jindika l-grupp politiku. Però l-ikbar differenza li kellna u ħanallaċċa ma' dan il-punt, l-ikbar differenza li għandna f'din leġislatura hija l-inċertezza enormi illi għandna fil-proċess ta' kif ser jittieħdu deċiżjonijiet fil-Parlament Ewropew. Għaliex? Għaliex fil-ewwel leġislatura tiegħi 5 snin ilu kellna gruppi politiċi u maġġoranzi li kienu ħafna u ħafna u ħafna aktar ċari milli għandna din id-darba. U di ħarġet l-aktar mod aktar ċar fl-ewwel tielet sessjoni plenarja li kellna. Ġifieri il-Parlament Ewropew jitlaq daqsxejn l-ewwel plenarja tkun waħda formali, dħalna hemmhekk l-MPs il-ġodda, ħarġu l-antiki, it-tieni waħda ftit files li ma kienux kontroversjali. Issa votajna fuq il-budget l-ewwel test li kellna f'din il-leġislatura, il-budget tal-Unjoni Ewropea. M'għaddix. U m'għaddix għaliex bdejna naraw shifting ta' gruppi politiċi fejn ħajkunu qegħdin imorru prioritajiet differenti. Il-prioritajiet
militari illi huma tal-maġġoranza fil-Parlament Ewropew, il-prioritajiet soċjali illi spiċċaw f'minoranza fil-Parlament Ewropew, u allura il-voti differenti li qegħdin ikollha li ħafna drabi ma' fluidi. Ġifri f'Malta aħna mdorrijin b'sitwazzjoni gvern oppożizzjoni, il-vot kont ta' fejn sejjer. Imma fil-Parlament Ewropew din l-inċertezza hija xi ħaġa li hija kbira ħafna, u f'din il-leġislatura jiena naħseb li ħadd tkun leġislatura imqalba ħafna, leġislatura li mhux ħadd tkun faċli biex ikollna ċertu prioritajiet li nilħuhom. Ġifieri jekk tgħidli x'kienu l-prioritajiet l-aħħar leġislatura, ngħidlek illi naraw ekosistema diġitali dak li tkellimna l-AI 5 snin ilu l-għadwa l-intelligenza artifiċjali laqqas konna noħolmu bih. Kienu jgħadduna biż-żmien meta noħorġu barra mill-kontinent Ewropew u ngħidulhom qed naħdmu fuq AI Act. Kienu jgħidulna ma AI Act, how can you define AI? L-Amerikani meta konna Silicon Valley għabdu jitqu bejna, il-professuri daw, tibda tħossom daqshekk konna delegazzjoni ta' MPs fil-Parlament Ewropew għalluna xed tajtu, you cannot define AI. Illum il-ġurnata mhux tal-li għandna l-ewwel għadd dwar l-intelligenza artifiċjali tal-li kontinenti oħrajn jippruvaw jirreplikaw dak li għamilna. L-għadd dwar is-swieq diġitali Ewropej ikkontrollaw għall-ewwel darba l-pjattaformi. Kienet iktar faċli li ngħidu nistgħu nilħu dan it-tragward għax konna nafu il-prijoritajiet ta' kull grupp politiku. Din id-darba nixtiequ li nagħmlu iktar. Ġifieri Thomas semma l-punt tajjeb ħafna social media, kemm hija importanti s-social media we cannot discard it. Ġifieri biex nilħu lilkom ħafna żgħażagħ kif ma nilħaqhom billi noqgħod imur fuq is-Super One, jew fuq it-TVM, jew fuq noqgħod nikteb xi artiklu fuq it-Times, jew fuq xi ġurnal, diffiċli ħafna. Ġifieri rid nuża l-mezzi soċjali biex nagħmel dan. Imma il-perikli kbar li għandna semma TikTok fil-bidu ta' din id-diskussjoni. Ġifri waħda mill-ewwel affarijiet li bdejna naħdmu fuqha fuq il-Kumitati l-Impoġġi huwa biex inkissru l-addictive design pereżempju ta' dawn il-pjattaformi. Ġifieri inti li tiġri lil kulħadd nidħlu fuq dawn il-pjattaformi, naħdu l-scrolling jew dan l-less scrolling li qas niddonaw xi notiera u ħafna drabi ir-rabix illi naraw, speċjalment ir-rabix li jaraw l-iktar persuni vulnerabbli fis-soċjetà tagħna. Jien għandi tifla 4 snin. Taqbad lill-mobile, xi kultant torti għaj biex nagħmel xi ħaġa inħallihula nitfakkula fuq YouTube Kids, minn YouTube Kids spiċċali tqalleb endless scrolling fuq YouTube u jibdew tilgħin videos ta' li satiri. Tkellimna fuq suicides ukoll fil-panel li għadda. Hemm persentaġġ kbir ta' materjal li qiegħed fuq il-pjattaforma TikTok mod speċjali u l-influenza ċirisa wkoll fuq din il-pjattaforma u dak li tiffidjaw lill-ġenerazzjoni f'kontinenti differenti li hija mibnija fuq il-kultura li jismani ta' violenza, ta' suċidju, l-imbarazz illi qed niffidjaw l-tfal tagħna. Il-problemi kbar qed ikollna fejn jidħol il-messaġġi li qed nimbuttaw fuq dawn il-pjattaformi diġitali, dik hija priorità. Tgħidla ħadilquha f'din il-leġislatura, ngħidlek għandi dubji kbar. Għamilna ħafna aktar affarijiet fil-leġislatura li għaddiet, f'din il-leġislatura bil-mod kif inhu kompost il-Parlament Ewropew ħad tkun diffiċli ħafna. Weħilna fuq budget xi ħaġa illi laqqas kienet tgħaddilna minn moħħna, kienu jkunu sempliċi kienu kollna ċertu voti li jaqsmu l-Parlament Ewropew, imma biex ma ġiex approvat il-budget tas-sena d-dieħla mill-Parlament Ewropew ma waqgħetx id-dinja, ġifieri hemm proċess li jerġa' jitla', imma huwa indikattiv ġebbien futajt kontri il-budget għaliex kellu ħafna elementi li huma kontrarju tal-prinċipji tiegħu. Illi inti semma l-Erasmus. Illi inti ikollok direzzjonament illi ma jipproteġix bħala priorità l-Erasmus, is-soċjali, l-investiment soċjali. Jiena li dak mhux il-budget li għandna tiffoka fuq l-Unjoni Ewropea fil-diffikultajiet li għandna. U allura dajet juri kemm ħad tkun diffiċli li jkollna leġislatura li timplementa l-prioritajiet li tkellimna dwarhom fl-ewwel periodu. Fil-verità, eżatt, jien niftakri meta kellimtni fuq di tal-AI u
Dik li ħansaqsikom issa l-komitliet ovvjament il-ħin u għal imma jekk tistgħu issemmulna fuq il-kumitati li qed taħdmu fuq ħanibda bik jekk sa niftakar tiegħek kienu ħafna interessanti dak li kont semmejtni. Ħansaqsikom il-kumitati li qegħdin fihom u kieku kellkom issemmuli xi ħaġa li hija l-qalbkom u li hija kollox huwa l-qalbkom li qed taħdmu fuq, imma kieku kellkom tażlu waħda minnha u telaboraw daqsxejn fuqha fuq dak li qed taħdmu u l-passjoni li għandkom għaliha. Il-passjoni tiegħi li kelli l-leġislatura presso poco komitati b'ta' xejn ta' żieda oħra ta' komitati. Jiena l-focus tiegħi kemm bħala MP fil-kumitati u anke bħala wieħed mill-Viċi President tal-Grupp tas-Soċjalisti li responsabbli mill-qasam diġitali. Il-qasam diġitali huwa drittijiet tal-konsumaturi u għal-iktar suġġett li naħdem mod attiv fuqhom anke bħala koordinament u files illi jkolli. Ġifieri l-kumitati tiegħi huwa l-kumitat primarju, il-kumitat tas-suq internu drittijiet tal-konsumaturi, bat għandi il-kumitati li jiena sostitut fuqhom. Ġifieri hemmhekk għandi il-kumitat tax-xogħol u l-affarijiet soċjali li hemmhekk priorità ewlenija tiegħi pereżempju f'din il-leġislatura, fil-bidu ta' din il-leġislatura se tkun biex naraw dan ir-right to disconnect li introduċejt fil-leġislatura li għaddiet li jiġi implementat l-unika leġislazzjoni li proponit il-Kummissjoni bħala leġislazzjoni li l-Kummissarju Soċjali ġifieri tkun waħda mill-ewwel liġijiet li ħanaħdem direttament fuqha fil-Parlament Ewropew u mbagħad għandi kumitat ġdid. Il-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili li qed impoġġi fuq għall-ewwel darba li huwa kumitat importanti ħafna wkoll għal pajjiżna, u mbagħad ukoll il-kumitat li kelli l-aħħar darba kumitat li mhux leġislattiv. Huwa importanti ħafna x'huwa l-link bejn iċ-ċittadini u l-Parlament Ewropew u l-Kummissjoni. Ġifieri intom bħala ċittadini tiftit jafuha. Da mhux kumitat iktar kumitat seksi fil-Parlament Ewropew li kulħadd jipprova jidħol fih. Huwa kumitat importanti u għandna żewġ MPs Maltin li jpoġġu fuqu. Hemm jiena u kif ukoll l-MP tal-Partit Nazzjonalista Peter Aġus, ġifieri għandna żewġ Maltin. Li dan huwa kumitat li inti tista' tmexxi l quddiem petizzjoni li inti tgħid ismani. Qed nara dal-proġett partikolari li naf li ħajħalli impatt ambjentali negattiv fuq il-komunità tiegħi fuq pajjiżi, inti tista' tmur quddiem dan il-kumitat u il-Kummissjoni Ewropea flimkien mal-MPs minn gruppi politiċi differenti għatuk raġuni jew le. U allura huwa kumitat interessanti, ħafna ma jkollniex liġijiet li nkunu qegħdin niddiskutu fuq u huwa kumitat naħseb effettiv ħafna xi qarreb il-Parlament Ewropew maċ-ċittadini. Tajjeb ħafna tinni inti x'kumitati qed taħdem fuqhom? Naħseb l-ewwel nett tajjeb li nispjegaw ftit għalfejn il-kumitati. Il-naċċer, immaġinaw hekk qegħdin il-Parlament Ewropew kollha kemm aħna fil-plenarja u mbagħad ħammorru fi breakout rooms. Naħseb hija xi ħaġa li l-istudenti tagħna huma mdorrijin biha. Il-kumitati dak li huma l-kumitati qegħdin hemmhekk biex il-liġijiet li jkunu qed jiġu negozjati, il-liġijiet li ħaffettwawna fil-ħajja ta' kuljum, jiġu negozjati fi kmamar iżgħar. Ġifieri il-kumitati magħmulin minn rappreżentanti mill-firxa tal-partiti fil-Parlament Ewropew fejn aħna ninġabru biex niffokaw fuq suġġetti partikolari biex meta jkun hemm proposta leġislattiva meta jkun hemm liġi, regolamenti. Pereżempju, regolament fuq il-liċenzji. Jekk għandix ninżel l-età tal-liċenzji tas-sewqan minn 18-il sena għal 17-il sena minħabba li hemm nuqqas ta' xufiera fis-settur tat-trasport tal-merkanzija biex intikom eżempju. Dak ir-regolament imur fil-kumitat fil-breakout room ta' trasport tal-Parlament Ewropew. Minn hemmhekk jiġu negozjati l-affarijiet kif naslu fi qbil, diġà jkollok qbil bejn il-partiti differenti tal-kumitat, jekk m'hemmx qbil jintieħed vot. U mbagħad titla fil-Parlament għal vot finali, ġifieri dawk huma l-kumitati. Rigward l-għażla tal-kumitati tiegħi ma kienx għażla personali, ma kienx fl-interess personali tiegħi, għaliex Malta aħna għandna 6 rappreżentanti biss fil-Parlament Ewropew li bħala proporzjon huwa tajjeb meta kkomparat ma' pajjiżi oħra, meta tqabbel il-popolazzjoni Maltija ma' kemm għandha rappreżentanti għandna proporzjon tajjeb. Imma biex inkopru dak kollu li jkun għaddej hemm ħafna kumitati fil-Parlament Ewropew, aħna għandna 6 biss. Il-President ma tpoġġix f'kumitati mela 5. U allura bħala pajjiż nipprovaw kemm jista' jkun inkopru il-kumitati li huma l-aktar importanti għal diskussjoni bejnietna bħala delegazzjoni tal-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew.
ftemna bejnietna kif se npoġġu fil-komitati biex ninqasmu fuq dawk li huma l-prijorità tal-pajjiż. Fost dawn il-prioritajiet kien hemm it-trasport, la dubju ta' xejn u turizmu, dak huwa l-kumitat prinċipali tiegħi. M'għandix għalfejn nispjega wis, Malti gżira, Għawda xi gżira fi gżira, it-trasport bl-ajru bil-baħar u naturalment anki vitri, imma l-iktar importanti bl-ajru bil-baħar aħna niddependu minnu biex issostnu l-ekonomija tagħna, turizmu għal kontributur ewlieni għall-ekonomija tagħna, però wkoll biex ngħixu. Għaliex aħna nimportaw dak kollu li nikkonsmaw prattikament bil-baħar fil-maġġoranza imma anke bl-ajru. Allura dan il-kumitat ovvju li għandha importanza kbira, ma dan il-kumitat qiegħed ukoll fuq il-kumitat dwar l-industrija, riċerka u l-enerġija. Mill-ġdid l-enerġija Malti gżira maħniex konnessi ta' sħatt ieħor mal-netwerk tal-enerġija fl-Ewropa u allura huwa importanti ħafna għalina biex anke nitkellmu dwar dak li huwa ta' interess nazzjonali anke l-industrija tagħna u qiegħed ukoll fuq il-Kumitat tal-Iżvilupp Reġjonali. Il-Kumitat tal-Iżvilupp Reġjonali jipprioritizza direzzjoni fejn għandhom jintefqu il-fondi jew ċertu fondi Ewropej. Jena ġej il-Konsilli Lokali, għamilt perjodu ta' snin bħala sindku wkoll li benefikajna minn fondi Ewropej. Il-Kumitat tal-Iżvilupp Reġjonali fil-Parlament Ewropew jagħti direzzjoni fejn jixtieq li l-fondi Ewropej jiġu allokati kif għandhom jintefqu. U allura niġi naħseb li huwa kumitat ta' priorità. Apparti il-kumitat jara wkoll id-delegazzjonijiet. Aħna bħala Europarlamentari npoġġu fuq delegazzjonijiet, Parlament Ewropew għandu delegazzjoni tal-pajjiżi differenti jew għal istituzzjonijiet differenti, u hemmhekk jiena qiegħed bħala Viċi President tad-delegazzjoni tal-Parlament Ewropew għall-Iran, illi fiċ-ċirkostanzi attwali jista' jkollu vuċi importanti. Fil-verità jien dejjem ngħid li mhux il-kariga imma x'tagħmel bil-kariga. U allura hija opportunità għalija biex flimkien ma' sħabi nagħti kontribut biex inressa il-partijiet lejn xulxin, jiena nibqa' nadvoka din huwa xi ħaġa qalbi ħafna d-diplomazija, aħjar 10 snin ta' diskussjonijiet milli ġurnata waħda ta' gwerra u naħseb dak huwa messaġġ li nipprova nwassal kontinwament f'dik id-delegazzjoni u bħala delegazzjoni oħrajn ma' ħadd biżejjed. Tajjeb ħafna inti. Ħanibda b'shout-out l-interpretu li hemm wara tax-xogħol li qed tagħmel nirringrazzjahom minn hawn x'qed narwa tippruva tlaħħaq ma' nies illi speech ta' minuta jippruvaw daħlu ħafna kliem ġafri, ġifieri jien minn dawk li forsi nitkellem naqra naġġel biex taxxaq mid-djalett. F'mid ġurnata li għamilt ta' kampanja ma provajt nifoka fuq xi temi partikolari u qisem il-blueprint tiegħi u qisem ħajkun il-manifesti tiegħi, ġifieri jien tkellemt fuq l-importanza tal-opportunitajiet taż-żgħażagħ, il-futur tal-ġenerazzjonijiet futuri, il-well-being, il-benesseri, is-sostenibilità ambjentali u fl-aħħar mill-aħħar ir-reżiljenza ekonomika ta' pajjiż li huwa differenti minn pajjiżi oħra Ewropej. U dik il-blueprint provajt nagħmel għażla tal-kumitati tiegħi. Il-kumitati tiegħi huma l-ambjent, saħħa pubblika u s-sigurtà tal-ikel, dak huwa kumitat wieħed, huwa varjab ħafna u hemmhekk ħanqgħod nafas ħafna fuq is-sostenibilità ambjentali kif ukoll il-link tal-importanza soċjo-ekonomika li naraw dak il-bilanċ. Hemmhekk nafas ukoll fuq is-saħħa mentali u r-realtà tas-saħħa pubblika u aċċess ta' saħħa pubblika il kulħadd. U hemmhekk ukoll ħanqgħod nitkellem fuq is-sovranità tal-ikel li huwa element li għandna nagħtuh iktar importanza f'dan il-pajjiż għaliex forsi ninsew li ħana niddependu totalment mill-importazzjoni. Mela kemm huwa importanti li nħarsu li nżidu s-sigurtà tal-ikel ġo dan il-pajjiż. Tieni kumitat huwa l-kumitat tas-sajd. L-ewwel darba li għandna xi ħadd fuq il-kumitat tas-sajd. Ma ħankellem f'isem Peter. Peter huwa l-ewwel darba li għandna xi ħadd fuq il-kumitat tal-agrikoltura. U element li forsi qed nolqot ammont żgħir ta' persuni beħ, ma fil-verità huwa ammont żgħir ta' nies, ma fil-verità huma l-iktar tar struggling fis-sitwazzjonijiet li għandna qudiemna għandi bżonn fuċej huwa wkoll il-background tiegħi akademiku fil-passat. Allura bqajt nibni fuqu. U t-tielet kumitat huwa l-Kumitat tal-Affarijiet Monetarji u l-Ekonomija, fejn hemmhekk anke qed nitkellem b'mod partikolari l-importanza li l-Unjoni Ewropea tħares lejn modelli ekonomiċi ġidda, modelli ekonomiċi li
qed nitkellmu fuq anke f'dan il-pajjiż, ma din hija xi ħaġa Ewropea. Ekonomija li ma tħaresx biss lejn is-sieda fil-GDP tal-pajjiż bħala metriku importanti. Kemm l-investiment qed jasal għand in-nies, kemm l-investiment qed iwassal għal benesseri aħjar għal kull waħda minnhom di xi ħaġa li hija materja li jridu nħarsu lejha ukoll b'mod Ewropew. Barra minn hekk għandu kien id-delegazzjonijiet u hemmhekk qed naħdem fuq delegazzjoni tal-Mediterran, naħseb self-explanatory, id-delegazzjoni ta' il-relazzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u r-Renju Unit, importanti għal pajjiż tagħna, imma wkoll importanti għaliex issa qegħdin nitkellmu fuq agreement ġdid, issa li r-Renju Unit ħajkun uffiċjalment issa ħajkun third country, so hemmhekk għandna ħanaħorġu minn ġew transition period, so da ħajkun moment importanti fuq x'agreement ħajkellu l-Unjoni Ewropea ma' Renju Unit u aħna li għandna relazzjoni qrejb id-delegazzjoni l-MP Peter konformat b'dak li qed tagħmlu għaliex kif konna ngħidu meta intervistajni din kemm tagħmlu xogħol li aħna kważi ma nafux bihom u hija xi ħaġa importanti ħafna li l-pubbliku ġenerali jkun qed jaf intom x'qed tagħmlu hija social media smajtkom issemmuha. Naħseb li dak huwa l-mezz primarju, naħseb ġurnata ma forsi xi modi oħra li tixtieq taslu bihom. Allora dak hija l-ikbar challenge mhux tal-MPs biss imma tal-Unjoni Ewropea li mill-aħħar aħna ma nkunux hawnhekk qegħdin magħkom 7 ijiem fil-ġimgħa, jiġifieri il-parlamentari lokali ikollhom aktar opportunità preżenza ikollhom aktar opportunità preżenza li tkun hawnhekk jiġifieri xejn distakkati 3 ijiem u nofs 4 ijiem fil-ġimgħa fiżiku fil-Parlament iridu nagħmluh. Il-komplikazzjoni l-oħra hija kif inti jirnexxielek tikkomunika numru ta' xogħol li ħafna drabi huwa tekniku u tirriduċih b'mod illi mhux iż-żgħażagħ biss ma' popolazzjoni kollha kulħadd ikun fl-aħħar mill-aħħar jista' jipperċepixxi bħala xi ħaġa li hija importanti u li qed tħallilu bidla iva fajtu. Is-social media hija importanti fil-ġurnata, però jiena dejjem mintu wkoll għalkemm limitati ħafna fil-kien biex nagħmlu. Imma għalhekk huwa importanti li dan il-kuntatt nagħmluh mas-sena kollha. Jiġri iż-żjarat għand in-nies fil-komunitajiet, f'attivitajiet u illi tħabbat bil-bib matul is-sena kollha biex tfiel x'qed tagħmel ħafna drabi anke bis-social media, b'reporting ta' ġurnalisti, xorta waħda jkun diffiċli ħafna li xogħol kompless li tkun qed tagħmel fil-Parlament Ewropew jirnexxielek tikkomunikah. Eżempju, jekk ngħidilkom isma' jiena bħalissa rapporter ġifieri persuna responsabbli fil-Parlament Ewropew fuq it-Travel Package Directive Daily. Imma xi ħaġa li fl-aħħar mill-aħħar meta iġġib ċertu u tfiem dak li qed tagħmel jekk inti tajt biljett ma' travel agency jew ma' kumpanija ta' flight ticket biex taqbad cruise minn Venezia. U kellek delay tal-flight biex tasal Venezia, inti għandek a package travel, ġifri għandek flight u cruise, kellek delay, tlift, mux bistajlu, plan ma tlift il-cruise għax wasaltet. Xi drittijiet għandek bħala konsumatur. Għandek dritt tiġrat fil-pandemija, ma nafx kemm każ kien jitħlilna kuljum, cancellation ta' flights, meta kif titilfu ġustifikazzjoni li tista' tagħti biex tieħu flusek lura meta tkun ħallas depożitu xi ħaġa tkun ħażin, il-fors maġġer ġara xi ħaġa bħall-pandemija li inti telfitlek il-pjanijiet dawn huma flus kbar li aħna nkunu qegħdin inħallsu bħala turi and if something goes wrong, irridu soluzzjoni. Jiġifieri jiena fil-pandemija kelli każijiet pereżempju ta' kopji ta' niftakar każ persuna ta' kważi 70 sena kopja li di life savings tagħha dak li kienu jġemmgħu xi 15-il sena.
nerfawhom biex imorru fuq cruise. Ġiet il-pandemija, persuni vulnerabbli li kienu arrestati għas bis-seta l-ħoġu bid-dar ħseb wara imorru fuq cruise, taħwit li kien hemm kulħadd beda jgħidilna minħabba solvency ta' dawn il-kumpaniji ma nistgħux minn din pereżempju li tagħżel jekk mhux voucher jew full refund. U b'din il-leġislazzjoni li ħankun qed naħdem fuqha rridu naraw pereżempju li inti bħala konsumatur wara li tkun ħallas tikollok id-dritt li tagħżel jekk hux full refund jew kellha voucher. Ara kemm ħadħin nispjegajta, immaġinani nagħmel reel biex nipprova nispjega dan il-kunċett. Mur fejn ma' 5 seconds. Dik hija waħda diffikultajiet ta' komunikazzjoni. L-istess Daniel u Thomas, però xejn ħana naraw daqsxejn ir-risposti ta' l-MEP Peter Jones u ma nispiċċa bikom nieħdu wkoll xi ħana kien l-istess mistoqsijiet li saqsejna illum fil-panel lill-MEP Peter Jones. Sa dan it-tant taħsbu anke forsi mistoqsijiet tistaqsu lejn l-aħħar dal-waqt nkunu qed nispiċċaw ta' kull ma fadlilna kwarta x'imbagħad għandna daqsxejn fejn niltaqgħu u niddiskutu flimkien. Fil-każ li ħan nsaqsihom mistoqsija oħra żgħir tfadal. Jew kellha ħan ngħidilkom biex tikkonkludu intom messaġġ ieħor kif spjega li forsi għalilna lejn social media u kellem għal-Alex, li tikkomunika importanti ħafna, kif tikkomunika iktar importanti għaliex nista' nikkomunika kuljum b'mod tekniku u ħadd ma jifhimni, u allura kif tikkomunika b'mod sostantiv imma b'mod sempliċi li jifhem kulħadd, però għamur pass oltre u ngħid nitkellem kontra il-miżinformazzjoni għaliex hija era digitali qed ngħixu fiha, hija era ta' social media li qed ngħixu fiha fejn li tajt xi ħaġa huwa ħafna iktar faċli milli tirribatti xi ħaġa u allura għandha tiġi minnha il-politiċi l-ewwel lok. Però bħala soċjetà għandna naħdmu kontra il-miżinformazzjoni għaliex jista' jkollok ir-riżorsi kollha tad-dinja, jista' jkollok il-ħin kollu tad-dinja biex tikkomunika, però il-miżinformazzjoni hija diffiċli ħafna biex wieħed jelba. U allura naħseb illi bħala politiċi, bħala partiti ewlenin u anke l-partiti żgħar, naħseb wasal iż-żmien illi npoġġu flimkien, nitkellmu, naqblu u jekk hemm bżonn ngħidu smani, aħna saru ma naslu. Ma nistgħux nkunu aħna stess aġenti tal-miżinformazzjoni, tal-ispin politiku, kull min kien fil-politika xi darba oħra kien fil-mira ta' spin politiku u fl-aħħar mill-aħħar mill-ispin politiku xtieħu soċjetà. Veru punt Nieħdu ftit punti temporani, ftit prominenza, ftit riklam, u fl-aħħar mill-aħħar is-soċjetà ma tibqa' assolutament xejn u allura l-għajt nitkellmu fuq komunikazzjoni. Il-mezzi tal-komunikazzjoni nafuhom importanti, nikkomunikaw b'mod sempliċi, però flimkien kollha kemm aħna niġġieldu l-miżinformazzjoni. Punt importanti li mhux il-miżinformazzjoni biss, l-interpretazzjoni ta' messaġġ. Ġieli xi ħadd jinterpreta b'mod ieħor u mbagħad il-messaġġ jitla' ġieli hija challenge oħra li se tiġġieldu magħha. Għandek xi kummenti inti qabel ma nagħdu għall-klip ta' Peter? Essenzjalment jien nista' ngħid li l-pjon tiegħi huwa li ħanibqa' immarra tas-social media ħanibqa' dejjem għaliex nemmen ħafna li huwa mod kif ħanwasslu il-messaġġ għand ħafna nies. Ħankoqgħod nagħmel regular stakeholder meetings, jiġifieri dil-ġimgħa fil-likiet mas-sajjieda, fil-likiet mal-farmers, imma inkoqgħod nalludi li nnifsi jekk ngħidilkom at some point ħanpoġġu bil-qiegħda u ħajkun hawn intom li qegħdu qudiemi. Ħankoqgħod nalludilu jekk qed ħajnexxiel nilħaq ħafna nies billi nagħmel hekk. Allura l-istedina tiegħi hija lilkom
l-organizations biex tibqgħu tkunu attivi u tibqgħu twaslu l-messaġġ anke lilna, imma wkoll tgħinu lilna naslu għand in-nies, tgħinu lilna naslu għand iż-żgħażagħ, għaliex weħedna ma nibqgħu naħdmu probabbli ħanibqgħu għaddejjin bix-xogħol tagħna u nifukaw kif qed jurikim Alex easy li tintilef fix-xogħol fid-dettalji, jien nista' ngħidilkemm x'files għandi imma it will take a while, it's mostly our job and it takes time. So għalina fortunately ma nifukawx aktar fuq il-kuntatt magħkom, allura għandna bżonn lilkom biex tgħinuna lill-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew biex ikompli jwassal il-messaġġ anke b'attivitajiet bħal dawn għaliex kieku illum aħna ma kellix opportunità li nwasslu l-messaġġ lilkom. Imma l-messaġġ tiegħi ieħor huwa jiena qiegħed messaġġ il-bet, iktibatuli messaġġ fuq Instagram ħanaroh. Jekk ikelkem xi domanda, jekk ikelkem xi ħsieb, jekk ikelkem xi idea. Forsi tkun tajba ħafna l-idea, forsi nippruvaw naħdmu fuqha jew jien jew sħabi. Ġifieri, toqgħodux lura milli tkellmu lili jew il-sħabi jew l-oħrajn li mhux qegħdin hawn, ippruvaw waslu messaġġ, ippruvaw waslu ħsieb. Aħna qed nieħdu pjaċir, anzi, żgur, qed nitkellem isem kulħadd, ma jien hu pjaċir kieku jekk xi ħadd jibgħat li ħsieb idea, għaliex mhux kull ma għandi hawn ġew huwa tajjeb, forsi qed tissupplementaw ix-xogħol tiegħi u tenuni biex inwasslu sitwazzjoni dejjem aħjar. Ġifieri dak il-messaġġ tiegħi. Aħna ħanippruvaw naslu għand in-nies, ħanippruvaw naslu għandkom, mela intom ukoll tfittxuna. Ħa nagħmel mistoqsija, kemm minn kim hawnhekk minn għandu social media jiffollowja lil xi ħadd minna tlieta. 10% tal-kamra. Issamlu l-follow. Imma parti ċajt. Tridu tkunu intom ukoll li tfittxu lilna, ġifieri dak huwa l-messaġġ tiegħi. Naħdmu flimkien fl-aħħar aħna qegħdin hawn, aħna forsi qegħdin hawn biex ħames naħor forsi nerġgħu noħorġu nitellgħu. Imma aħna qegħdin hawn ukoll biex naħdmu magħkom ħalli nagħmlu sitwazzjoni dejjem aħjar fil-futur. Tajjeb immens, proset ħafna ħana naraw issa l-messaġġ tal-MP Peter Raġus u mbagħad forsi nagħmlu wkoll ftit kummenti minn ħatakom. Qabel l-elezzjoni tkellimna fuq ħafna affarijiet kif Malta tista' tkun rappreżentata hawn fil-Parlament Ewropew. Għalija hemm rabta diretta bejn dak li nagħmel hawn bħala MEP għal Malta Għawdex u dak li jedna qabel l-elezzjoni. Jiena fil-fatt qiegħed hawn għal Malta. Hawn ħafna MEPs mill-pajjiżi kollha li jistgħu jinbuttaw il-policies kollha tal-Ewropa, però hemm bżonn ikollna attenzjoni speċifika għal Malta bħala gżira, għal bżonnijiet speċifiċi tagħha. Jiena qabel l-elezzjoni fil-fatt web li ser naħdem fuq l-implementazzjoni li liġijiet Ewropej ta' il-ħaq jiġu applikati ġo Malta. U hekk għamilt ressaqt petizzjoni dwar il-ħsejjes żejda. Rajt li kien hemm azzjoni anki fuq livell lokali fuq drenaġġ li trarmu fil-baħar u fil-fatt kellna kawża tal-Qorti Ewropea issa sentenza maqtuha. U hekk ser inkompli nagħmel għax irrid li l-Ewropa ngawduha bis-serjetà. Ħdimt ukoll fuq diversi setturi oħra, pereżempju iż-żgħażagħ fejn nedejt programm ta' study visits. Irid inkun jiena stess li niftaħ il-bibien għaż-żgħażagħ Maltin fl-Ewropa. U qed naħdem il-qrib ukoll mal-Awċin biex nara li l-kawża Għawdex titla' il fuq hawnhekk fil-Parlament Ewropew. Fil-fatt, ikkummissjonajt studju speċifiku mill-Parlament Ewropew dwar il-konnettività Awċija u kif Għawdex jista' jgawdi minn fondi speċjali biex ikollna konnettività aħjar għal Għawdex. Se nkompli naħdem fuq din il-vija għax nemmen li jiena qiegħed hawn biex nagħti riżultat lil Maltin u l-Awċin kollha. Il-fokus ewlieni tal-ħidma tiegħi hawnhekk huwa li jkun dak il-bridge, il-pont bejn l-Ewropa u Malta. Għalhekk qed naġixxi fuq kull sejħa li jagħmluli mill-laqdiet mill-entitajiet f'Malta, kif ukoll individwi biex nara li jkollna risposti mill-Ewropa. Ħdimt pereżempju fl-aħħar ġimgħat fuq direttiva dwar il-package travel. Malta hija ekonomija li tiddependi ħafna mit-turiżmu u hemm direttiva Ewropea dwar il-pakketti tat-turisti. U tina għandha impatt speċifiku fuq Malta u allura ltqajt mal-entitajiet dħalt fid-dossier u tkellimt anke ma' MPs barranin biex naraw il-punti di vista ta' Malta jiġu mmexxija l quddiem hawnhekk. Ħdimt ukoll pereżempju fil-qasam tat trasport fejn ltqajt ma' diversi entitajiet kemm Maltin kif ukoll barranin
Fil-rigward ta' direttiva ġdida li qiegħda fuq il-mejda wkoll li jisimha Combined Transport Directive li importanti nadattaw għal Malta biex il-prezz ta' dak li jiġi importat u esportat minnu lejn Malta ikun aċċessibbli anki għal konsumatur Malti u ngħinu dan ukoll in-negozju Malti. Ħadim mill-qrib ukoll mal-entitajiet taż-żgħażagħ, mal-laqdiet taż-żgħażagħ biex nara li dawna jkollhom kemm jista' jkun aċċess għall-opportunitajiet tal-Ewropa, fosthom it-traineeships, fosthom anki impjiegi direttament mal-Parlament Ewropew, mal-Kummissjoni Ewropea. Irrid niftaħ il-bibien għaż-żgħażagħ Maltin. Ħadd ukoll numru ta' impenni fisem il-Partit Popolari Ewropew għax dan huwa l-partit li lilna jista' jsaħħilna jdejna fl-Ewropa, fosthom ħadd dossier fil-Komitat tal-Imko tas-Suq Intern dwar l-ekonomija diġitali. Ħadd ukoll dossier fejn ħankun rapporteur għall-IPP fil-Kumitat tal-Petizzjonijiet fejn hemmhekk qed inkun ukoll viċi koordinatur ukoll biex nara li il-petizzjonijiet aħna nittrattawhom bis-serjetà u naraw li nagħtu risposti għaċ-ċittadini. Dawn huma ftit mill-affarijiet li qed nagħmlu hawnhekk. Il-fokus essenzjali huwa li nkunu dejjem disponibbli għaċ-ċittadini, għall-aqdiet u naraw li naġixxu fuq it-talbiet tagħhom. Mhix ħaġa faċli, trid tkun organizzat ħafna u parti kbira mill-isforzi tiegħi f'dawn l-ewwel xhur bħala MEP huwa li nwaqqaf uffiċċju b'saħħtu kemm f'Malta kif ukoll ġew Brussell biex naraw li nagħtu risposta dejja u trattament xieraq għall-interess kollha li jersaq minn Malta u minn hawnhekk. Bħala MEP tagħkom il-Maltin u l-Awċin laqsiet l-individwi kollha jiena qiegħed hawn biex nara li nipprova ngħid. Din il-ġimgħa fil-fatt pereżempju hemm familja li qiegħda f'pajjiż ieħor xtraddar f'pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea fejn ser ikun hemm proġett u ser jolqot l-interessi tagħhom. Tkellimt ma' MEPs barranin hawnhekk biex ngħinuhom. Dan huwa biss wieħed mill-każijiet li aħna jiena u l-uffiċċju tiegħi hawnhekk naraw li nintervjenu fuqhom kuljum. Għax għalija l-importanti huwa li inti hawnhekk għandek persuna li tista' tabda u li taf li ser timbotta l-interess tiegħek. Għalhekk qed nistiednek inti jekk inti tieħu interess dak li qed jew xi ħaġa li ser tolqtok Malta jew ġewwa hawnhekk ikkuntattja lili jew l-uffiċċju tiegħi fuq il-mezzi soċjali kollha tajjeb jew ikella permezz ta' email u aħna naraw li nikkollaboraw miegħek u immexxu l-qudiem l-interessi u l-valuri tal-Maltin u l-Awċin kollha. Grazzi. Mela, sanna ftit ħin forsi tixtiequ tistaqsu lill-MEPs ma naf. Yes, we have our first guest. Maybe, sorry, nistgħu nagħtu microphone, please. Ħalli nkun nistgħu nagħtu messaġġ hemmhekk. Għandna l-istinjura l-ewwel hemmhekk. Eżatt, mbagħad nagħtu għalika. Thank you, good morning. Hello, my name is Vladislava Kravchenko. I'm a Paralympian and also a board member of the Malta Paralympic Committee and member of the Athletes Council within the International Paralympic Committee. And my question is going to be very specific on accessibility. How would you, as a member of the European Parliament, see bridging the gap between the laws that are that are enacted by the European Parliament and actual implementation and enforcement of these on the ground? So when it comes to accessibility, we have the European directives, we have the rules on accessibility, universal design. In practice, not only in Malta, in many other European countries, for me to enter a sport facility, 9 out of 10 times I need to have an argument because there is no ramp, there is no lift, there is no facilities. Also, another practical example, in Malta, for example, we have a sports facility that received a European grant to upgrade their facilities. One of their requirements was for the facility to be fully accessible. When it came to practice, that didn't happen. So, from your perspective, how can we as citizens and also NGOs
ensure that the laws that are implemented at EU level are actually enforced on the ground locally. Xini? Mela nwieġbu mill-ewwel u żomma bħalli nagħtu ċans l-oħrajn ukoll. Mistoqsija tajba ħafna. U ħanwiġbek jien għaliex fil-leġislatura li għaddiet tal-kemm matul din il-leġislatura ħajkolli l-irwol ukoll bħala President tal-Intergrupp tal-Parlament Ewropew responsabbli mill-qasam tad-diżabilità dan huwa suġġett li huwa għall-qalbi ħafna u l-aċċessibilità f'Malta wkoll ma fuq bażi Ewropea għadna lura ħafna. U għadna lura ħafna minn dak li hemm miktub fuq il-karta fil-leġislazzjoni li għandna li mhijiex biss leġislazzjoni sempliċi Ewropea, imma għandek charter ta' drittijiet tal-persuni b'diżabilità li l-Unjoni Ewropea bħala istituzzjoni imma anke l-Istati membri kollha huma firmatarji tagħha. U li s-sitwazzjoni tal-aċċessibilità fejn jidħol sports, każ speċifiku li tkellim dwaru int l-aċċessibilità fejn tidħol edukazzjoni. Persuni b'abiltajiet differenti, l-aċċessibilità fil-komunitajiet u aktar jiena tfixkilni il-kwistjoni li inti u rajnija. Ġifri bħala membru fil-Kumitat tal-Petizzjonijiet issa l-6 snin. Rajna fondi Ewropej li ninvestuhom fi proġetti sportivi fil-komunità li jmorru kontra il-prinċipi tal-aċċessibilità u taċ-charter tal-diritti ta' persuni b'diżabilità. U allura dawn huma challenges kbar li għandna. Jekk tgħid li l-mekkaniżmi li nistgħu nużaw fuq bażi Ewropea kemm huma effettivi fejn tidħol l-aċċessibilità, ngħidlek mhumiex daqshekk effettivi. Jiġifieri għalkemm l-Unjoni Ewropea hija firmatarja tal-konvenzjoni u l-aċċessibilità hija waħda mill-pillars ewlenin tal-UNCRPD. Però fl-istess kien jekk tgħidli meta mexxejt il-qudiem każijiet bħal dawn x'azzjoni ttieħdet, ġifieri niftakar 3 snin ilu kellna fondi Ewropej eluf kbar illi ntużaw fir-Rumanija u l-Bulgarija suppost biex jintegraw fid-dinja tax-xogħol u l-edukazzjoni persuni b'diżabilità illi dawn intużaw ġifieri ġejna murija filmati illi kexxuk. Ġifieri persuni b'diżabilità mitluqin f'kantunini f'binja illi kull imkien kellha posters tal-finanzjament tal-Unjoni Ewropea madwarha. X'azzjoni ttieħdet daw iċ-ċentri għadhom it-tnejn huma miftuħin sal-aħħar update illi għandna wara 3 snin. Jiġifieri l-għodod illi nistgħu nimbuttaw il-quddiem fuq bażi Ewropea biex inżidu dit-tip ta' aċċessibilità, speċjalment fejn tidħol l-aċċessibilità fl-sports. Nafu li fejn tidħol id-diżabilità u l-integrazzjoni tal-persuni b'diżabilità in-niċeġ sportivi huma l-iktar ħaġa għalija li jistgħu jintegraw il-persuni b'diżabilità. Naħseb hemmhekk għandna bżonn nkunu aktar voċiferi wkoll fuq bażi lokali din hija kwestjoni li hija barra mill-politika biex naraw li kwistjonijiet stupidi bħal dawn illi qajjint inti naraw kif nistgħu nindirizzawhom, però ma nistgħux inserħu biss fuq l-arm Ewropea jekk għandek każ speċifiku ta' kwistjoni ta' proġett li huwa EU funded, specifically EU funded li mhuwiex aċċessibbli please għaddjuli wara din il-laqgħa nitkellmu mill-ewwel sabiex naraw li hemmhekk hemm iktar wejt biex tittieħed azzjoni, però b'mod ġenerali l-aċċessibilità hija challenge enormi għal kull stat membru hija wkoll challenge għal pajjiżna, għala challenge għal pajjiżna. Tajjeb immens, rajt għandna s-sinjura Wek, kollha ħdurkom għandna l-xatta Wek, the microphone please. Grazzi tal-presenza tagħkom hawnhekk. Nixtieq nistaqsi domanda. Ġimgħa d-dieħla kif kulħadd jaf hemm l-elezzjoni fl-Istati Uniti tal-Amerika fejn ir-riżultat hu ċerta l-aħħar. Però huwa ċar li qed jitla' Trump huwa antagonista għal NATO u barra minn hekk dal-aħħar smajt intervista ma' Bolton li kien ex-segretarju tal-affarijiet barranin fi żmienu u ġilet miegħu u rriżenja, da qed jgħid wieħed iżomm f'moħħu qal jekk jitla' Trump hemm il-possibilità tajba li l-Amerika tirtira minn NATO. Issa l-mistoqsija qed x'in istat tad-difiża fl-Unjoni Ewropea
x'inhu l-allokament tal-budget għal-difiża u jekk jitra Trump u da jseħ li jirtira minn NATO se tagħmel l-Ewropa għandha biżżejjed biex tiddefendi ruħha. Jekk tiġi minnaxxjat u biex jattakki. Grazzi. Hija xi ħaġa tistgħu tirrispondu x'għand minnkom? Biex nagħtina opportunità il-skapi u l-skapi wkoll. Aħna bħala delegazzjoni daqsxejn anke maqudin fil-pożizzjoni tagħna fejn tidħol id-direzzjonament tal-Unjoni Ewropea fejn jidħol il-proġett militari. Ġifieri ma nemmnux illi il-proġett Ewropew li huwa proġett imwaqqaf fuq il-paċi, imwaqqaf fuq id-dialogu, għandu jinbidel fi proġett militari. Jiena niftakar l-aħħar leġislatura li kbar xokk il-laħat fil-Parlament Ewropew, forsi rabbina mara l-mistoqsija li bdejna biha. Ġifieri kienet xi ħaġa li lili fixklitni u bdejt nistrien li mpoġġi f'siġġu f'dik il-plenarja għalkemm votajt kontra. Illi l-Kummissjoni Ewropea tiġi b'vot ta' emerġenza sabiex fondi soċjali Ewropej, fosthom il-fondi tal-Erasmus li ma qegħdin nitkellmu dwaru, jitnaqru u jmorru direttament sabiex niffinanzjaw fabbriki ta' armamenti militari biex armi prodotti mhux biss fl-Ewropa ma kabbarra mill-Ewropa jmorru direttament l-Ukrajna. Jiena li nkunu solidari diplomatikament fil-kwistjoni meta għandek gwerra ta' aggressjoni kontra l-Ukrajna, dik hija xi ħaġa li rridu nikkundannaw dejjem. Jiena għalija dak li qiegħda twettaq ir-Russja meta invadiet pajjiż li huwa sovran u indipendenti, dik xi ħaġa li ma nista' niġġustifika qatt. Imma mbagħad fis-sens jiena meta iffirmajna u sirna membri sħab tal-Unjoni Ewropea ma ffirmajniex biex jiġi impost fuqna proġett militari. Ġifieri id-deċiżjoni tal-Amerika tħalli impatt l-elezzjoni presidenzjali fuq il-futur tan-NATO, però jiena ġej minn pajjiż li il-Kostituzzjoni tiegħu tagħmilha bl-aktar mod ċar li aħna ma nipparteċipawx f'operazzjonijiet militari għalkemm għandna vuċi diplomatika u nikkundannaw dak li huwa ħażin, però aħna m'għandniex u ma nipparteċipawx la fin-NATO u laqqas fi proġetti militari ma norbot ukoll ma' punti li għamel Daniel ukoll l-ipokrizija enormi illi rajna min-naħa tal-Unjoni Ewropea kif it-trattat u tat priorità u kellhom kull dritt li jagħtu priorità l-gwerra ta' aggressjoni fl-Ukrajna, kull plenarja jkollna xi tliet riżoluzzjonijiet u sanzjonijiet u miżuri u kundanni u premijiet li jingħataw għandi xejn kontra dan. Imma mbagħad l-isbilanċ enormi illi rajna f'ġenoċidju illi għaddej ftit il-bot minnaw. Jiġifieri li inti għandek sissa aktar minn 46,000 persuna ċivili maqtula, aktar minn 140 ġurnalist maqtul fl-istrippa ta' Gaza u l-Parlament Ewropew għadu f'dak il-budget li qed li votajt kontri taf x'ivvota l-Parlament Ewropew. Ivvota favur emenda illi taqta' ir-relief umanitarju fl-istrippa ta' Gaza. Ivvota fil-budget biex tinqata' l-għajnuna illi l-Unjoni Ewropea tagħti lill-qasam edukattiv għaliex qalu illi l-iskejjel Palestinjani kontrollati mit-terroristi. Dik hija d-differenza li qegħdin naraw sfortunatament li li tfixkilni daqsxejn fuq il-prijorità tal-Unjoni Ewropea u ma ttenix kuraġġ għalkemm il-Kostituzzjoni tagħna timpedixxi li nagħmlu dan li inċedi il-kompetenza diplomatika li hija sovrana għal pajjiżi fidejn min huwa daqshekk pajjiż u juża two weights, two measures f'żewġ konflitti gwerelli huma tnejn ikkundannabbli, imma ġew trattati b'mod li huma sbilanċjati b'mod enormi. U allura jiena għalija ma narax li f'dawn il-5 snin għalkemm hija l-maġġoranza fil-Parlament Ewropew li l-proġett Ewropew jinbidel fi proġett militari għaliex stat kontinent li huwa sovran ukoll jiddeċiedi b'elezzjoni libera. Sejna ma' Trump ma naqbilx ma' 98% ta' dak li jgħid. Imma jiena fl-aħħar mill-aħħar il-poplu Amerikan huwa sovran għandu dritt li jażel u però ma nistax dik id-deċiżjoni mbagħad tiġi imposta fuq pajjiżi li għalina n-newtralità u l-allinjament huma prinċipji li huma importanti ħafna li waslu għal stabilità u paċi u progress fit-tul f'dan il-pajjiż. U biex nżid xi ħaġa żgħira, żewġ affarijiet. L-ewwel nett anke parti mill-voti li kellna
f'dan il-budget fejn aħna votajna favur emenda pereżempju li il-flus illi sejrin għad-difiża minn fluk imorru għad-difiża imorru biex inżidu għajnuna lil sajjeda, għajnuna lil bdiewa u r-raħala li qegħdin fuq skala żgħira li qegħdin jgħinu l-lokalitajiet tagħna. Sfortunatament mhux il-membri parlamentari kollha Maltu jinvotaw magħna, ġifieri it is important li aħna nitkellmu fuq dawn il-materji u ntellew awareness aktar u aktar issa pereżempju għax dan fil-kuntest tal-elezzjoni Amerikana. Qed nitkellmu fuq Trump. Parti mill-elementi l-oħra li kien hemm kienu qegħdin jitkellmu fuq li nibnu ħajt madwar il-frontiera, resonates mal-kelma building a wall, bil-kameras, jew inkella kliem bħal woke, kliem li qed jintuża fl-elezzjoni Amerikana, qed jintuża mill-kandidati Amerikani u qegħdin naraw jitfaċċa fl-emendi u fil-liġijiet Ewropej anke fil-budget. Ġifieri m'għandniex nalludu ruħna li din l-elezzjoni mhix importanti anke għalina. Il-ġimgħa d-dieħla ħajdetermina l-futur globali. Ġifieri imwiet huwa importanti li nifhmu ukoll l-importanza ta' dawn l-elezzjoni li għandna din is-sena. Il-President Mezzola semmiet li din hija sena bl-iktar elezzjonijiet madwar id-dinja. Iva, din hija sena li ħadd tiddetermina l-futur kollu. Grazzi ħafna, kellna żewġ mistoqsijiet hawnhekk ukoll, okej. Nistgħux ngħaddu l-mikrofon jekk jogħġobkom. Okay, thank you. Thank you. Thanks for being here today. We spoke a lot about policy and the works that you do in terms of policy, which, let's face it, that's quite high level and very hard for us as European citizens to understand. Like you mentioned, the right to disconnect. In Malta, nobody knows about this right, and we actually participate in never disconnecting. So the policies are all great, but when we look around us, and we're living in Malta, we're breathing polluted air, we are over-encroached, we are overpopulated, seas are contaminated, the list goes on and on. So how can we start to close that gap for people like I'm a law-abiding citizen who believes in the project of Europe, but Euroscepticism is on the rise. Rightly so, because when we look around, we question how is Europe actually helping to increase the quality of our lives. And you, Daniel, in fact mentioned this idea. I think it's a good way of bridging that gap because we're reaping the quality, but the quality is a disparity, right? So how can we begin to close that gap so that we actually feel proud to be a part of Europe? Rispondenti, Daniel? Okay. Mela, ħanus punt biss żgħir minn kien jgħid qabel, f'xenarju li kontinwament jinbidel għaliex kif qed għandna ħafna elezzjonijiet, nerġa' ndur lura fuq konsistenza. L-Ewropa biex tkun relevanti tkun konsistenti. Fil-ħajja konna ħafna noqqas taqbil, konna ħafna divergenzi ma jdejquni assolutament xejn. Id-disgwid l-argument politiku huwa bżonn jus. Imma il-konsistenza li tibqa' prinċipju li nibqa' nsostni fuq u nadvok għaliex meta tkun konsistent, tkun rispettat. Jekk ikolli pożizzjoni differenti minn tiegħek, kompletament differenti u opposta, imma nkun konsistenti fuqha, inti taf fejn qiegħed miegħi. U allura il-konsistenza tiddetta u titlob ir-rispett u naħseb l-Unjoni Ewropea biex tkun relevanti u biex tkun influenti, importanti li tkun konsistenti u li tirrispetta wkoll id-divergenzi li għaduna fil-Unjoni Ewropea x'maħem mill-aħħar aħna b'saffiet biex għandna differenti. Rigward il-mistoqsija li saret, naħseb li l-Unjoni Ewropea għandha miri importanti illi jtejbu l-politika ħajja tan-nies. Jiena dak kien argument u nerġa' nirrepetih illi x-xogħol tagħna issa mhux li nippretendu illi ċittadini kollha tal-Unjoni Ewropea jifhmu kif taħdem l-Unjoni Ewropea għaliex qatt ma naslu għal dak it-tragward. Tas kemm jien nista' nifhem kif isir ċertu xogħol ta' nies f'industriji li jien m'iniex parti minnhom. Ix-xogħol tagħna huwa illi ntejbu l-benesseri tagħhom, illi noħolqu klima, illi noħolqu ambjent illi n-nies iħossuhom komdi li jgħixu fil-kontinent Ewropew. U għalhekk ċertu leġislazzjonijiet li qed ninnegozjaw kemm fejn jidħol it-tibdil fil-klima, kemm fejn jidħol l-emissjonijiet, kemm fejn jidħol it-tniġġis fl-arja, it-tniġġis fl-istorbju.
Ġifieri dak huwa x-xogħol li rridu nagħmlu fuq livell Ewropew li nagħmlu l-miri mill-miri noħorġu direttivi mid-direttivi joħorġu ir-regolamenti li magħhom irridu jimxu l-pajjiżi kollha, però ma tkunx l-aħħar ukoll tiġi hemm ċertu affarijiet li mhumiex ta' kompetenza Ewropea imma jkunu ta' kompetenza nazzjonali. Ġifieri bħala huma marbutin ma' xulxin li nista' ngħidlek huwa li aħna bħala Ewroparlamentari nipprovaw nikkontribwixxu fil-waqt li nilħu l-miri ambjentali inpoġġu ċirkostanzi nazzjonali wkoll fil-pakkett. Peter Aġus, pereżempju, semma l-kwissjoni tal-combined training. Hija kwissjoni li hija marbuta wkoll ma' missjonijiet, pereżempju, għaliex hemm missjonijiet semmejt l-arja li nikkonsmaw. Id-diskussjonijiet li jkollna fil-Parlament Ewropew jkunu ħafna minnhom diffiċli, fis-sens li rridu nħuq bilanċ bejn dak li huwa il-miri importanti rridu nilħu, il-transizjoni ġusta, dawk il-miri kif se nilħu dawk il-miri u nassiguraw illi ħadd ma jaqa' lura għaliex fil-waqt li rridu nilħu l-miri ambjentali tagħna fil-proċess ma nistgħux ikollna sitwazzjoni fejn in-nies jitilfu l-impjiegi tagħhom jew jispiċċaw marbin jew jispiċċaw skur soċjalment, ġifier l-element soċjali jibqa' element kruċjali, ma dak il-bilanċ irridu nħarsu wkoll l-interess nazzjonali l-operatur fuq livell nazzjonali ma jkunu svantaġġati mill-operaturi Ewropej. Allura, ħafna drabi d-diskussjoni tkun waħda illi ma tkun faċli xejn, tkun diffiċli, però naqbel miegħek illi rridu nagħmlu aktar bħala Unjoni Ewropea mhux biss ma nirrealjaw. Li naraw pajjiżi effettivament ikunu qed josservaw il-liġijiet Ewropej għax hemm liġijiet Ewropej li jirregolaw l-ġis pereżempju, u naraw li l-pajjiżi kollha mhux biss Malta, imma Malta għax aħna Maltin u għawdex jilħu dawk il-miri l-aħħar mill-aħħar mir-responsabilità. Nikkonkludi dan il-punt. Ħafna drabi il-ħażin li puntaw l-Unjoni Ewropea u tajjeb ngħidu li huwa mertu tal-pajjiż jew li huwa mertu tal-gvern. Jiġifieri naħseb li politiċi għandna nirriversjaw dik it-trend. L-Unjoni Ewropea u dak li tal-pajjiż u tal-pajjiż. Għalhekk ikun hawn nies li huma disillużi bl-Unjoni Ewropea għaliex jisimgħu biss il-negattiv. Fil-verità l-Unjoni Ewropea jiġu wkoll pożittiv u dak il-pożittiv aħna fit-tmir bħala Ewroparlamentari bħala rappreżentanti tal-istituzzjoni li waslu ħadd in-nies li jisma' ċertu affarijiet huma grazzi wkoll għall-Unjoni Ewropea. Din hija xi ħaġa ħafna qalbi għaliex kull ma titkellemt. Kull ma titkellem dejjem kien qed nitkellem fuq l-aspett li il-benesseri, il-well-being, risk li din tispiċċa cliché word, kelli xirbut mal-benesseri, kelli xirbut mal-ħajja ħjor, kelli xirbut mal-fott li jien għadha fil-ħodur tiqum ferħan li jien qed ngħix. U nagħmlu. Bil-affarijiet politiku nistgħu nagħmluh billi kull darba li nilleġislaw fuq kull tip ta' leġislazzjoni meta qegħdin niddeċiedu aħna il-politiċi kellha li hawn dinja kellha fil-Parlament Nazzjonali fil-Parlament Ewropew naħsbu fuq impatta lill-persuna, mhux lill-grupp persuni, mhux lill-interessi partikolari forsi dak li jkun ikellu, pereżempju li nelevaw l-ekonomija, li nsaħħu l-ambjent tagħna. Le, kollox flimkien, irridu nħarsu lejn li kellix flimkien jaqgħad għal ħajja ħjor ta' kull waħda minnha. Il-moment li Willows Ball fuq dan il-pont, mela l-affarijiet jibdew jiskjujaw lejn kull ħajja oħra. Dak huwa forsi struggle li u li ħafna persuni qed jħissu kemm f'Malta u kemm fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li jridu jaraw politiċi illi jimmiraw direttament lejn pjanijiet olistiċi li jħarsu l-viżjoni fit-tul, mhux short termism, mhux deċiżjonijiet li valuri politiċi, imma long termism bil-valuri politiċi kollha taħt kappa waħda. Mela, ħin ma nixfadlen il-risposti tagħhom irridu jkunu fil-qosor ħanieħdu l-aħħar żewġ mistoqsijiet ħalli mbagħad nagħlqu dan l-avveniment għax se kulħadd qed jaqdu l-ġuħ ukoll. So we're taking the last two questions, okay? Okay? You ask the questions and then repeat after. Okay. Thank you very much for being here today. You touched on long-termism at the end and having to design policies in the long term. And I think that most, if not all of the problems or issues that you discussed today, from youth participation to war and conflict, they all revolve around dialogue and discussion, right?
And if we want to build a better future for future generations, this dialogue and discussion has to come not through polarization, which we see is the most common way of politics right now, I would say. Because I know that when you work in the committees, you talk with people from parties, and there you discuss, and it's fruitful because you have to produce a lot at the end. But when you discuss not you, I'm saying in general, when politicians discuss in parliaments, in national parliaments, in European parliaments, it's more a show. And that show, I understand it's the duty of politics. But at the same time, it creates a negative impact in the citizenry. Because the citizenry, they see, oh, my politician is representing this, and because I am allegiant to this idea, to this politician, I cannot talk to this other person. So, question being, if we are to design policies in the long term, for the future, and we want the best thing for our future generations and for the young people, we should not make politics based on, even within Europe, it's silly. It's a common European project. Why would we look for divisions within ourselves, you know? So, how can you, as members of the European Parliament, culture that really pushes forward this idea that for a common future, looking for unity in voices together, particularly in the context of presenting ideas and talking in public. Thank you. Shall we take the last question? Dak il-senjur issa taħdejk kienek. The last question and I go questions after, okay? Pardon. So there was quite a bit of discussion, I guess, just throughout the last hour or so about a lot of contemporary issues ranging from questions of defense to economy to ecology even. But I guess my question is more abstract in nature. It's more so, what do you believe as, I guess, newly elected, maybe some are re-elected members of the European Parliament, what do you believe are going to be the greatest challenge to the European Union, and I guess by extension to yourselves as well as members of the Parliament who have to deal with those challenges? What do you believe is going to be the greatest challenge to the European project and the European Union as a whole? Thank you so much. Għana minn ħaj rispondi eżatt, laħal id-dewġu soqsina. Final round bejnietkom, ġomma konċiza kif tistaw. Kieku jkunu polarizzati u jkunu l-atmosfera ta' u laqas fil-plenari, ġveri fil-plenari naħseb il-Thomas Rajtu jitmaskan daqxej fuq fil-dibattitu tal-oċean, semma wkoll fil-bidu ta' din il-laqa fl-ewwel panel li kellna, però ġveri il-diskorsi illi jsiru fil-plenarja tal-Parlament Ewropew huma totalment artifiċjali, illi ma jwasslu għall-ebda bidla fil-policy, għaliex fl-aħħar mill-aħħar inti ma tistax taffettwa riforma fuq bażi titkellem għal minuta u nofs massimu ta' 2 minuti fil-plenarja. U allura anke dak l-element ta' polarizzazzjoni huwa rari ħafna anke fil-plenarja tal-Parlament Ewropew. Però jekk inti m'intix kapaċi tibni l-bridges fil-Parlament Ewropew f'xenarju ta' 8 gruppi politiċi u f'sitwazzjoni fejn anka il-mainstream political groups fil-Parlament Ewropew waħedhom ma jistgħux ikollhom maġġoranza ċara, inti ma tasalat fuq bażi Ewropea, ġifieri tingħata responsabilità tmexxi l quddiem proġett u teħel qabel dak. Jekk għattini mistoqsija, x'inhuma l-ikbar sfidi illi ser ikollna qudiemna bħala Unjoni Ewropea bħala Parlament Ewropew. Jiena naħseb l-ambizzjoni. L-ambizzjoni f'Parlament Ewropew illi llum bl-aktar mod ċar qed jersaq lejn il-far right. Ġifieri il-maġġoranza fil-Parlament Ewropew mhijiex pro Ewropa, pro soċjali, ma hija far right. Dik hija qed toħroġ bl-aktar mod ċar f'kull plenarja, f'kull deċiżjoni li qed ikollna nieħdu f'kull vot li qed ikollna nieħdu fil-Parlament Ewropew. U aħna bħalissa ninsabu f'minoranza kbira. U l-ikbar challenge ħadd tkun kif rajna fl-aħħar plenarja
jekk ikollna mainstream political groups ma kull noqgħod insemmi gruppi politiċi li huma rappreżentati wkoll minn partiti f'Malta, mekk ikollna dawk il-gruppi politiċi fosthom l-ikbar grupp politiku fil-Parlament Ewropew li ħajkompli jixxiftja għaliex il-maġġoranza tinsab lejn il-far-right fil-Parlament Ewropew. Ħajkollna 5 snin mingħajr ambizzjoni, mingħajr leġislazzjonijiet ta' sostenibilità ambjentali, mingħajr leġislazzjonijiet soċjali u parlament li jiddeċidi li ma jiddeċidix. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar hija diffiċli ħafna li jintlaħaq qbil jekk dak li huwa magħruf fil-Parlament Ewropew bħala kordon sanitarju, ġifieri in-nuqqas ta' kollaborazzjoni posti li teżisti mal-far-right dik tkun qiegħda titnaqqar titkisser skont il-bżonn illi jkollhom il-gruppi politiċi kbar. Biex inkollu medlum imma qed nara diffikultajiet kbar meta kkumparat mal-ħafna li rnexxielna niksbu fil-leġislatura li għaddiet nara naqa' diffikultajiet biex naraw li nkunu ambizzjużi fil-leġislazzjoni, ambizzjużi fil-priorità matul din il-leġislatura. Jalla dak li rajna fl-aħħar plenarja ma jkomplux jirrepeti ruħu għaliex inkella ħajkonna deadlocks li huma kbar ħafna. bil-proġett tkun ħasra kbira. L-aħħar kommentantkom Daniel Thomas jekk ma tantx hemm xi nżid ma dak li qal Alex għaliex tradizzjoni u anke kont pratikament dak li qal Alex jiena l-ewwel intervent tiegħi meta se nsejt fuq l-aspettattivi qed li l-Parlament Ewropew laħaq l-aspettattivi tiegħi affarijiet l-Europarlamentari Malti u għawċin jalineaw, jaqblu, mux fuq kollox, u maġġara xejn li ma naqblux fuq kollox, imma hemm ħafna aspetti li naqblu fuq. U kif qal tajjeb rispettivi issa mhux kwistjoni Maltin, u ċin imma fil-komitati rispettivi għandek gruppi politiċi differenti, kieku ma jkunx hemm il-politika ta' kompromess, kieku ma nagħmlu assolutament xejn, kieku ma jkunux riżultati. Naħseb li l-Unjoni Ewropea hija l-akbar eżempju tal-politika tal-kompromess għaliex apparti li għandek il-Parlament bil-kumitati differenti tiegħu għandek ukoll il-Kunsill. Mingħajr qbil bejn iż-żewġ naħat ma jkunx direttivi ma jkunx liġijiet. U l-Kunsill huma l-gvernijiet differenti ġifieri. L-Unjoni Ewropea hija l-akbar suċċess u l-akbar eżempju tal-politika tal-kompromess sta għalina u nerfa responsabilità jiena wkoll illi nikkomunikaw. Għaliex jekk ma nikkomunikawx ma jfissrux lin-nies li jisma'na kapaċi naslu l-kompromess u fativa naqbel miegħek milli nkunu qed inkessu forsi l-polarizzazzjoni. Rigward l-isfidi naqbel perfettament ma dak li qal Alex, il-Parlament Ewropew u li hu għandek ferat kbar li huma tal-lemin estrem il-far-right x'inhu l-far-right. Kliem sempliċi. Il-far-right flok jipprovdi s-soluzzjoni jitkellem fuq il-problema. U jkeskes il-problema, jkabbar il-problema, jirkeb fuq il-problema. Kif nara l-affarijiet jiena? Naħseb illi bħala Parlament Ewropew bħala istituzzjonijiet Ewropej, ma fraterati spiċċajna nippuntaw subajna. Nippuntaw subajna lejn il-far-right, lejn il-lemin estrem, nippuntaw subajna kważi lejn in-nies. Minflok ma nippuntaw subajna lejna. L-argumenti li konna tagħmlu qabel kienu fuq kif se ntejbu l-benessri tan-nies, mhux li kulħadd ikun espert dwar kif taħdem l-Unjoni Ewropea, imma kif in-nies se jgħixu aħjar. Jekk in-nies intuhom is-soluzzjonijiet, jekk in-nies ngħidulhom kif aħna nistgħu nofrulhom futur aħjar, dak ma jkun l-aqwa mod kif nelbu il-lemin estrem. Naħseb illi dak huwa li dak li għandna nagħmlu jiena dik ġej nikkonkludi hawnhekk minn Budapest. L-Ungerija fejn kont mistieden biex nindirizza konferenza dwar il-tranzizzjoni ġusta dwar kif fil-proċess illi nilħu l-miri ambjentali tagħna ma nħallu l-ħadd jagħlura. Meta kont hemmhekk, kliem sempliċi ta' meta tkun il-Parlament Ewropew taħseb illi l-Ungerija huwa xi pajjiż tat-tielet dinja li qed jiddiġġenera kontinwament minħabba n-narrattiva, x'din hija batterja tan-narrattiva. Jiġifieri ħafna drabi n-narrattiva ma tkunx imsejsa fuq il-punti. Tkun hekk titkellem xi żgħażagħ li mhux xejn politika li qed mexxi l-pajjiż ituk stampa kompletament differenti. Mela ejja nitkellmu fuq is-soluzzjonijiet, ejja nitkellmu fuq aħna kif se nkunu aħjar.
Mhux għalfejn ħadd ieħor huwa ħażin, imma aħna kif se nkunu aħjar? Naħseb ħafna drabi fil-Parlament Ewropew tkellimna fuq kif ħadd ieħor huwa ħażin u inqas fuq kif aħna nistgħu nkunu aħjar. Ħafna grazzi fidejk l-aħħar kumment. Għandi zaqqi, għandi stamet biex